Arja ta' sodisfazzjon u sens ta' gburija għal ħadd filgħodu fil-klabb tal-Bird Breeders Association f'Birkirkara. Dilettanti tal-ornitoloġija kienu kuntenti bir-riżultati li kisbu kemm fuq livell personali kif ukoll bħala rappreżentanti ta' Malta waqt l-aktar esibizzjoni prestiġjuża tal-għasafar organizzata mill-Konfederazzjoni Mondjali tal-Ornitoloġija u li din is-sena ġiet organizzata fil-Belġju. Il-President tal-Bird Breeders Association, Joseph Sawyer, spjega li Malta ilha tieħu sehem fil-Mondjali tal-Ornitoloġija mill-1998 u r-riżultati ta' din is-sena huma l-aqwa qatt miksuba, 101 medalji. Hija riżultat għal qalbna ħafna ta' sodisfazzjon kbir kemm għall-laqda tagħna kemm għall-laqdi ta' affiljati magħna kif ukoll għall-esibituri li tellgħu l-għasafar u kompetu bl-għasafar tagħhom. Huwa riżultat tajjeb ħafna għax minn 402 għasafar li kompetajna bihom irnexxina nakkustaw din il-101 medalji. Ġifieri bħala ratio qed nitkellmu wieħed minn kull 4 għasafar li kompetajna bih irnexxina li nerbħu l-medalji. 47 minnhom li huma deb, jiġifieri qed ngħidu li dak l-asfur partikolari huwa l-aqwa sfur ta' f'dik is-section partikolari l-aqwa sfur fid-dinja. Matthew Vassallo niżel lura Malta b'9 medalji. Ma' TVM News tkellem dwar il-proċess ta' tnissil u trobbija tal-għasafar li jitlob mid-dilettanti ħafna ħin, dedikazzjoni u anka spejjeż. Jiena nipparagona li nifisna jisu bħala meta għandek coach tal-futbol, ta' tim ta' futbol. Nibdew mill-bidu nipperjaw koppja wara li faqsu ikollhom dawk il-5 tiem nagħmluhom ċurket identifiku u tad-daqs. Mbagħad tħalli il-proċess tat-tibdil tar-rix għaddej jintelqu naqa' fil-kobor. Meta jispiċċa t-tibdil tar-rix, dak imbagħad jibdew jinqabdu għal perjodu qasir, aħna ngħidulu qiegħdhom ġa training cages bħalma għandna hawnhekk. Jagħmel perjodu hemm u perjodu tarġa' titolqu naqa' fil-kobor biex jew ikun jista' jinħasel u hekk. Spjega li f'kompetizzjoni ta' din ix-xorta l-ġurija tħares lejn il-kundizzjoni u d-daqs tal-għasfur, ir-rix u l-kulur fost l-oħrajn. L-għasafar li t-tellu minn Malta kienu jivarjaw bejn għasafar tal-għana bħal vrieden, ekri, sponsuni u ta' zebbuċ, tipi differenti ta' kanarini, għasafar eżotiċi, pappagalli, summin u gamim. Il-Bird Breeders Association tieħu ħsieb l-aspetti kollha tal-parteċipazzjoni Maltija f'din il-wirja mondjali, mill-applikazzjoni u reġistrazzjoni sa' trasport tal-għasafar lejn il-post tal-esibizzjoni u lura Malta u rrikonoxxiet l-assistenza ta' Visit Malta f'dan il-proċess.